Il-Gvern qed jinnegozja ma' żewġ proponenti li offrew proprjetà lill-Awtorità tad-Djar. U dawn offrew ukoll li bil-flus li jieħdu ta' din il-proprjetà iħallsu djun li għandhom mal-Gvern. Din l-offerta saret skont sejħa l-proposti li l-Gvern ħareġ fl-2014. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Farrugia spjega li jekk dan il-proċess jingħalaq b'suċċess ikun hemm 135 post ġdid disponibbli għall-Awtorità tad-Djar. Fisser li l-iskop ewlieni ta' din is-sejħa kien li permezz ta' proposti innovattivi il-Gvern ikollu proprjetà f'idejh f'qasir żmien. Il-Gvern dejjem ħares għal kull mod kif jista' ikollu proprjetajiet biex jissejjejn il-persuni li huma vulnerabbli. U apparti l-proġett li qed mixjin bħalissa ta' 50 miljun għal bini ta' proprjetajiet, il-Gvern ħares lejn possibilità li jkun hemm proprjetajiet li huma lesti jew kella kważi lesti illi eventwalment jistgħu jaqgħu f'idejn il-Gvern jista' jixtri ħalli jkun jista' jaqta' parti mill-problema tal-waiting list u jaqdi il dawk il-persuni li huma verament vulnerabbli. Skont is-sejħa l-proposti, il-proponenti resqu offerti li kienu maqsumin fi 3 kategoriji. Dik li l-Gvern jixtri l-proprjetajiet dirett mingħand il-proponent bil-prezz kummerċjali. Dik li l-Gvern ippartat il-proprjetajiet tal-proponent ma' artijiet li huma proprjetà tal-Gvern u 5 proponenti offrew li jbijaw il-proprjetajiet tagħhom lill-Gvern u midħul li ħallsu bilanċi pendenti li għandhom mal-Gvern. Wara diversi rapporti tekniċi kien issuġġerit li l-ewwel negozjati jsiru ma' dawn il-5. Dan wara li kien żgurat proċess trasparenti dwar il-valutazzjoni. Ħafna drabi huma ħafna kwistjonijiet fuq il-valur ta' proprjetà kemm tiġi stmata. U għal din ir-raġuni ħassejna li kien hemm proċess sħiħ li anke kien auditjat minn żewġ kumpaniji privati tal-awdituri. Farrugia spjega li meta ġew avviċinati individwalment, dawn il-5 kumpaniji 2 iddikjaraw li ma kinux aktar interessati, filwaqt li ieħor iddikjara li kien laħaq bih il-proprjetajiet li kien offra. Għaldaqstant l-awtorità bdiet bil-proċess biex tevalwa l-proposti taż-żewġ proponenti illi kien fadal. Ġie offrut prezz li mhuwiex negozjabbli, hija sitwazzjoni li jew aċċettaw dak il-prezz jew inkella diskussjonijiet jiefu.